Il-Partit Laburista qed juri biċ-ċar li għandu politika tal-bieraħ li ma waslitna mkien, politika li waslitna biss biex pajjiżna jitpoġġa fuq il-lista l-griża. F'konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali, il-kandidat nazzjonalista Ivan Bartola qal li hija evidenti l-arroganza li għandu Partit Laburista fil-Gvern li għadu sa issa ma ppreżenta ebda pjan lil dan il-pajjiż. Al kontrarju ta' dan kollu, Gvern ġdid nazzjonalista se jara li l-corporate tax tinżem il-35% għal 25%. Dan fil-waqt fl-10 pilastri ekonomiċi qed jipproponi għal pajjiżna, il-Partit Nazzjonalista inkluda wkoll il-kunċett tal-ESG, fejn dawk il-kumpaniji li jiġu konformi mal-ESG terġa' tinżem minn 25% sa 15%. Partit Nazzjonalista fil-Gvern għandu ċittadin fiċ-ċentru tal-viżjoni tiegħu. Allura waqt li aħna qed ninċentivaw lin-negozju, qed inwasslu n-negozju ħantukom lodda biex anka t-taxxa tagħkom tkompli nieżla minn 25% u tinżel anka minn hemmhekk, imma waqt li qed nagħtu dak lura lin-negozji tagħna ikun qed igawdi ċ-ċittadin. Min-naħa tiegħu il-kandidat Jerome Caruana Ċili qal li l-Partit Nazzjonalista matul il-5 snin li ġejjin la se jżid il-bolla l-VAT u lanqas it-taxxa fuq id-dħul. Għalhekk toħroġ distinzjoni ċara bejn dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista u dak li qed jipproponi l-Partit Laburista. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi li jinħoloq fond sabiex ikun assigurat li għall-futur il-pensjonijiet ikunu mibnija fuq struttura sostenibbli. Apparti dan se jkun hemm pakkett sħiħ għal-pensjonijiet biex ikunu indirizzati diversi inġustizzi illi saru matul is-snin. Gvern ġdid nazzjonalisti se jħaddem mekkaniżmu biex jiżdiedu il-pensjonijiet sabiex il-pensjonanti jgħixu ħajja aħjar u iktar komda. Se jkun żgurat ukoll li r-romol jibqgħu jkunu intitolati għal pensjoni sħiħa. Ejja npoġġu lill-bniedem, liż-żgħir, ma partikolarment lilkom il-pensjonanti li tajtu ħafna għal dan in-nazzjon fiċ-ċentru tal-ħidma politika tagħna. Marija Francalanza, Annet News.